Iċ-ċelebrazzjonijiet tal-Għaxaq Music Festival jibdew il-ħadd 19 ta' Lulju b'xandira diretta u b'xejn tal-finali tat-Tazza tad-Dinja fuq dak li qed jingħad li ser ikun l-ikbar screen f'Malta. François Paċ, membru tat-tim organizzattiv qal is-sit ser jinbidel fan zone b'atmosfera ta' festa, bankarelli tal-ikel, bars, żona tfal u divertiment tal-familja kollha. Nhar tlieta 21 ta' Lulju l-protagonisti ewlenija fuq il-palk ser ikunu Rickie e Poveri, wieħed mill-aktar gruppi leġendari fl-istorja tal-mużika Taljana li ser jaslu Malta bħala parti mit-tur tagħhom madwar id-dinja. Karriera mifruxa fuq 50 sena u aktar minn 22 miljun diska mibjuwa u repertorju li għaqqa ġenerazzjoni sħaħ, il-grupp se jwassal l-akbar suċċessi tiegħu. Is-serata tibda b'set minn DJ Pierre Cordina, tkompli bi prestazzjoni ta' Kevin Paul Callihan Band u tagħlaq bi closing party minn Alex Grek. Il-qofol tal-festival jintlaq il-ġimgħa 24 ta' Lulju bl-ewwel prestazzjoni f'Malta tal-fenomenu internazzjonali Padre Guglielme. Huwa magħruf madwar id-dinja bħala DJ Priest, wara daq quddiem aktar minn miljun ruħ waqt il-jum dinji taż-żgħażagħ f'Lisbona. Padre Guglielme kompla jdur id-dinja burijiet u festival internazzjonali. Guglielmo li huwa DJ kif ukoll assis ħoloq interess enormi ġewwa pajjiżna, kważi tista' tgħid li l-event huwa sold out, baqa' xi ftit biljetti jarġajna ħriġni għamlu bira flaxija u l-pubbliku Malti se jkun qed jistenna jumejn fejn ħajkun hemm artisti internazzjonali ta' divertiment kontinwu. Miegħu se jingħaqdu POU, Product of Us, wieħed mill-aktar duos rispettati fir-Renju Unit fix-xena ta' trance u l-electronic dance music. Is-serata tinkludu wkoll l-artista Maltin J. Joy, Mushu u Brainoids. Waqt it-trendija tal-festival, il-Ministru tat-Turiżmu ġewwa Bela qal li 27 edizzjoni tal-festival tkompli ssaħħa l-kalendarju kulturali u turistiku ta' Malta, waqt li jiġbed ukoll ta' viżitaturi lejn il-pajjiż. Il-Ministru għall-Art, il-Kultura l-Wirt Nazzjonali Malcolm Pola Ġusgalja qal li festivals bħal dawn juru kif il-kultura taqqat il-komunitajiet, toħloq opportunitajiet għall-artisti u saħħa il-pożizzjoni ta' Malta bħala destinazzjoni kulturali. Il-festival huwa organizzat bis-Soċjetà Mużikali Santa Marija ta' Ħalaxaq taħt il-patroċinju tal-Ministeru għall-Art, il-Kultura l-Wirt Nazzjonali bl-appoġġ tal-Awtorità Maltija t-Turiżmu.